Minkejja li bħalissa t-turiżmu f'pajjiżna u fl-aqwa tiegħu pajjiżna semma b'mod prominenti mal-aqwa pajjiżi li wieħed għandu jżur fix-xahar ta' Novembru. Dan skont is-sit internazzjonali Condé Nast Traveler jew CN Traveler li speċjalizza partikolarment fit-turiżmu ta' kwalità. Hawn Malta tiġi identifikata bħala waħda mill-aqwa destinazzjonijiet minn fost 31 post tal-vaganza f'dan il-perjodu tas-sena. Is-sit jinnota kif sa minn Settembru Malta hi differenti minn ħafna pajjiżi oħrajn, dan għax ma jidlamx minn wara nofsinhar u it-temp ma jkunx kiesaħ li xoq il-għada minn kmieni filgħodu fost l-oħrajn. Condé Nast Travel kompla jisħaq kif Malta ma toffrix biss temp mill-aqwa iżda għandha storja mill-aktar rikka mhux l-inqas anke bwirt mill-ħakmiet li ddominawha mill-fortifikazzjonijiet ta' żmien l-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan sat-telephone boxes tal-Imperu Ingliż. Ma dan jirrakkomanda wkoll il-bajjiet mill-aktar pittoreski u l-ambjent biswietom li mhumiex ideali biss sal-lawm. Ma dan il-kapitali monija b'ħafna kuluri u arkitettura toffri konċentrazzjoni ta' siti storiċi mill-aktar interessanti u ħut anki uniċi. Fil-fatt CN Traveler rimarka kif il-Belt Valletta qisha ħirġa dirett miċ-ċinema waqt li fakkar kif għatta produzzjonijiet kbar ta' Hollywood inġibdu hawn bħal Game of Thrones, Jurassic World, Napoleon u ħafna aktar.